Tkompli tikber ir-rabja tas-sewwieqa tal-kebs u l-minibuses wara li f'dawn l-aħħar jiem bdew jeħlu ċitazzjoni ta' 500 euro għax jifqu f'kaxxa bajda sakemm imorru jixtru xi ħaġa x'jiklu jew sempliċiment imorru sat-toilet. Wara weekend sħiħ jilmentaw dwar l-inġustizzja qed issir fil-konfront tagħhom, dawn il-ħaddiema għadhom sal-lum ma kellhom ebda risposta dwar se jiġri hekk kif skont huma din hija taxxa indiretta li daħħal il-Gvern Laburista. Jirriżulta li din il-liġi ilha miktuba b'dan il-mod iżda qatt ma ġiet implementata u issa f'daqqa waħda ngħatat direzzjoni biex jibdew ifajru dawn il-multi lil min għandu Y-plate. Numru ta' sewwieqa li tkellmu ma' Net News esprimew ir-rabja tagħhom għal fatt li ma jagħmel sens li dawn ix-xufiera qed jeħlu din iċ-ċitazzjoni meta huma diġà jħallsu miżata iktar għolja għal-liċenzja tal-vettura tagħhom. Fil-fatt kienu bosta l-persuni li matul dawn il-jumejn batulna kopja tal-multi li qalgħu fejn saħħu li din il-liġi tmur kontra id-drittijiet tal-bniedem. Huma qed jappellaw lil Ministru responsabbli mit-trasport Aron Farrugia biex jieħu azzjoni immedjatament. B'numru ta' ħaddiema ma jeskludux li jagħmlu azzjonijiet industrijali jekk din il-kwistjoni tkompli tippersisti u ma tkun solvuta. Sewwieqa ta' kebs ukoll ikkonfermaw li weħlu din iċ-ċitazzjoni illi sejħu bħala taxxa inġusta. Wieħed mis-sewwieqa jgħidilna li basta l-Gvern jiftaħar li jagħmel budget bla taxxi imbagħad qed iċabsilhom dawn il-multi enormi. Din mhux l-ewwel taxxa indiretta li daħħal il-Gvern Laburista hekk kif mill-budget lawn tħabbar li se tiddaħħal taxxa fuq l-iskart, żieda fil-prezz tal-VAT tal-vetturi, sigaretti żdiedu fil-prezz u probabbilment anke VAT fuq is-servizzi estetiċi mediċi.